Nilqa' magħna issa live l-ex Prim Ministru ta' Malta, Dr. Lawrence Gonzi. Dr. Gonzi, grazzi ħafna. Nsellimlek ilek u telespettaturi kollha. Grazzi ħafna. Segwejt bħalma kienet isegwi kulħadd kienet jiġri kieku inti kont Prim Ministru llum. X'kont tagħmel f'di sitwazzjoni? L-istess li għamilt meta kont Prim Ministru. Jiġifieri jiena malli jidħol rapport li hemm nies fil-periklu illi jitilfu ħajjithom f'nofs ta' baħar fil-parti ta' fejn aħna responsabbli bħala pajjiż. Allura kont nagħti l-ordni immedjatament biex il-forzi armati tagħna bil-riżorsi kollha li aħna għandna illi rrid infakkar biċċa sew minnhom ġew bi flus mill-Unjoni Ewropea, kont nagħti l-ordni biex huma joħorġu u jsalvaw in-nies li jkunu fil-periklu tal-mewt. Irrid ngħid da dover morali, però huwa dover legali wkoll. Jiġifieri pajjiżna fl-imoddi iffirma konvenzjonijiet internazzjonali u ntrabat illi jekk ikun hemm nies fil-periklu ta' ħajjithom fl-ibħra territorjali jew inkella barra mill-ibħra territorjali tagħna imma fl-arja fl-ispazju li aħna responsabbli għalih, allura aħna obbligati bil-liġi internazzjonali li noħorġu nsalvawhom. Imma jiena mhux għax għandi obbligu legali għax inħoss illi moralment għandi d-dover li nsalva kull ħajja possibbli li nista' nsalva. Dr. Gonzi, qed ngħixu fi żmien li qatt mexna fih qabel, id-dinja wieqfa, sitwazzjoni bla preċedent, ma temminx illi l-riżorsi tagħna huma stretched ma nifilħux aktar. Mark, irridu nagħmlu għażla. Kull wieħed minna naturalment irid jagħmel l-għażla. X'inhu l-iktar importanti f'ħajjitna? X'inhu huma l-affarijiet l-iktar importanti f'ħajjitna? Jiġifieri jekk naraw persuna illi nafu li qiegħda fil-periklu li titlef ħajjitha, qiegħda f'nofs ta' baħar, u nafu li nistgħu insalvawha, kieku rridu nistgħu insalvawha. X'jiġi l-ewwel? Dak id-dover li noħorġu nsalvawha, jew li ngħidu imma għax għandna wisq nies pajjiżna u għax għandna il-virus u għax bħalissa għandna ħafna problemi u ħafna sfidi, x'jiġi l-ewwel fil-ħajja? U jiena nemmen illi l-ewwel ħaġa li hu dover tagħna huwa li nsalvaw il-ħajja tan-nies. Dak dover, dak obbligu morali apparti l-obbligu legali. U allura biex niftehmu sew, jien nifhem li s-sitwazzjoni bħalissa hija komplikata u nifhem li hija diffiċli. Jiġifieri li bħalissa tkun Prim Ministru jew tkun fil-pożizzjoni ta' xi ħadd li trid tieħu deċiżjonijiet, daw id-deċiżjonijiet mhumiex faċli, imma inti magħżul f'dik il-karika bil-qiegħda f'dak is-siġġu biex tieħu d-deċiżjonijiet id-diffiċli. Għax id-deċiżjonijiet il-faċli, dawk li huma popolari, dak kulħadd jista' jieħodhom. Il-diffikultà hija li inti tipprova sa fejn tista', sa fejn umanament possibbli li tieħu deċiżjoni li fil-kuxjenza tiegħek tħoss li hija tajba. Ma tiddependix fuq kemm sa jċabxfulek in-nies jew kemm sa jsafrulek in-nies, fil-kuxjenza tiegħek tħoss li hija tajba. U jiena personalment, din l-opinjoni tiegħi, il-kuxjenza tiegħi tajli li jekk xi ħadd qiegħed fil-periklu tal-mewt, jien għandi dover li nipprova nsalvah. Okej, mejja ngħidu għax qed jistaqsu ħafna nies Dr. Gonzi li hemm żewġ persuni fil-periklu tal-mewt, it-tnejn l-isptar, wieħed Malti, wieħed immigrant u kulħadd jaf li hawn nuqqas kbir ta' ventilators fid-dinja u nies speċi jgħidulek il min taqbad tażel f'dis sitwazzjoni. Jiena naturalment jien ma naqbel xejn ma dali qed nistaqsi. Naturalment qed nistaqsi kif qed għax jistaqsu għan-nies. Jien ma naqbel xejn magħha, imma kieku jiġifieri x'inhi t-tweġiba tiegħek. Jiena ma naqbilx. Naf, kif tweġibhom qed Issa noqogħdu nagħmlu l-għażliet ta' min insalvaw u min ma nsalvawx. Għandna d-dover li nippruvaw insalvaw lil kulħadd. Din mhux kwistjoni ta' ventilator, ħanerġgħu nitkellmu fuq il-fatti li ġraw f'dal ġranet. F'dal ġranet li għaddew, Malta rċeviet informazzjoni li kien hemm 4 dajjes bin-nies fil-baħar li għalih responsabbli aħna, mhux responsabbli l-Italja jew l-Greċja jew l-Libja jew xi ħadd ieħor, aħna responsabbli aħna bil-liġi internazzjonali u bl-obbligu morali. Mela kellna dik l-informazzjoni. Stajna kieku ridna stajna badna il-forzi armati tagħna u għadnilhom morru u salvawhom. Għal xi raġuni li jinsissa ma nistax nifhem, id-deċiżjoni ttieħdet illi ma nagħtux l-ordni biex noħorġu nsalvaw dan nies. Da fl-opinjoni tiegħi huwa żball kbir. U nagħmel nies li għandna fil-politika jien nafhom u naf li huma nies ta' kuxjenza wkoll. Jien nagħmel l-appell illi tirbaħ il-kuxjenza f'dal mument fid-diffikultà fl-għażliet tagħna xi ħaġa jrid jimbuttana
lejn id-deċiżjoni tajba u jiena nemmen li l-kuxjenza tagħna titlob li aħna noħorġu nsalvaw in-nies li jkunu fil-periklu tal-mewt. Dr. Gonzi, inti kont fost ħafna persuni strumentali biex Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea. Meta tara li jisom mhux qed jagħtu biżejjed kasna, ma jieħdux qisu ħafna immigranti daqskemm nixtiequ, qisu ma tħoss li b'xi mod qed jitraduna jew li jridu nsabtu ftit saqajna biex jagħtu kasna? Mark, ħankunu ċari. Taf min qed jitradina il-Prim Ministri ta' madwar il-mejda meta jiltaqgħu ġo Brussels. Fejn jridu jieħdu d-deċiżjonijiet jekk jgħinux jolel il-pajjiżi bħal Malta, bħal Italja, bħal Franza, bħal Spanja, bħal Greċja. Ħalli niftehmu biex ma nqogħdux nippuntaw subajna lejn l-Unjoni Ewropea, il-Kummissjoni tal-Unjoni Ewropea iddeċidiet diversi drabi illi l-Unjoni Ewropea għandha id-dmir li tgħin lil dan il-pajjiżi. Imma meta daw il-proposti marru madwar il-mejda fejn poġġew bil-qiegħda Prim Ministri ta' pajjiżi differenti, membri tal-Unjoni Ewropea, dawk il-Prim Ministri l-maġġoranza tagħhom ma aċċettawx li jerfgħu din ir-responsabbiltà. Issa kien hemm sitwazzjonijiet biex inkunu għadna kollox fejn Prim Ministri tal-Unjoni Ewropea aċċettaw li jerfgħu parti mill-peace. Jien mhux sa nsemmi x'ġara fi żmieni, imma nsemmi x'ġara fi snin reċenti, anki taħt il-gvern preċedenti għal dak li għandna llum. Mhux l-ewwel darba li rajna fuq television immigranti li ġew salvati u li marru inferxin minn mar Franza, minn mar Spanja, minn mar l-Italja, intlaħaq qbil b'mod diplomatiku biex jerfgħu ir-responsabbiltà. Issa jien nistaqsi, għaliex spiċċat spiċċat m'għadniex kapaċi npoġġu bil-qiegħda ma' Prim Ministri oħrajn anki taħt l-umbrella tal-Unjoni Ewropea u ngħidulhom isma' aħna salvajna dan nies. Issa, kulħadd irid jerfa' biċċa minn tal-pis. Evarist Bartol qed jgħid prova u ma jridux jagħtu kasu, jew jgħidulu għandek raġun u ma jagħmlu xejn. Minuta x'di importanti ħafna. Jiġifieri għax issa għandna l-virus. Spiċċajna ma nistgħux impoġġu bil-qiegħda u nagħmlu dak li konna minna fil-passat li niftehmu li kulħadd jerfa' biċċa mill-pis. Jiena ngħid iva. Allura risposta għall-mistoqsija tiegħek. L-Unjoni Ewropea messa għamlet ħafna iżjed. Però meta nwaħħlu fl-Unjoni Ewropea ejja nifhmu x'qed ngħidu, l-Unjoni Ewropea magħmula minn pajjiżi differenti bi Prim Ministri li taqgħu madwar mejda. U huma dawk il-Prim Ministri li qed jirrifjutaw li jgħinu li qegħdin jikkawżaw dan kollu, mhux l-Unjoni Ewropea bħala struttura, x'dik l-Unjoni Ewropea enitna tatna l-flus, tatna l-miżuri, tatna dak kollox li kien hemm bżonn, ħlief però il-Prim Ministri ta' xi pajjiżi mhux kollha, ta' xi pajjiżi illi rrifjutaw illi iwettqu fil-prattika l-valur tas-solidarjetà. Hemm il-limitu ta' kemm tista' ddaħħal jew jekk jibqgħu jidħlu dgħajsa wara oħra nkunu għadna ma lħaqniex ftehim għax dan negozjati idumu. Hemm limitu ta' kemm tibqa' ddaħħal għax ifhimni mbagħad aħna vera mbagħad f'ċertu punt ta' għall-baħar ma jibqgħniex fejn immorru. Iva, però huma żewġ argumenti differenti. Jien nifhem illi pajjiżna għandu densità ta' popolazzjoni, ġifieri numru ta' poplu li jgħix f'territorju żgħir ħafna ikbar minn ġifieri għandna problema ta' densità ħafna iktar minn pajjiżi oħrajn. Imma ma nixtieqx inbiddel is-suġġett. Aħna konna qed nitkellmu fuq li noħorġu nsalvaw in-nies. Maħniex qed nitkellmu fuq kemm jistgħu jidħlu f'pajjiżna u ma jidħlux f'pajjiżna u kemm jesgħu ma jesgħux. Mhux dak l-argument li qed nitkellmu fuq u illum qed nitkellmu fuq l-argument. Jekk jittitħlinna telefonata li hemm dgħajsa li fuq għandha 40 ruħ u sa jerqu daw. Għandniex noħorġu insalvawhom. Di l-kwistjoni, di mhux kwistjoni jekk jiġux il-ħaddiema barranin jaħdmu Malta. Issa ħa nagħmel parentesi żgħira tajjeb biex inkunu kulħadd kemm aħna b'saqajna mal-art. Kull filgħodu naraw min joħroġ inadda fit-toroq tagħna u naħseb il-kol kemm aħna naraw nies illi qegħdin inatfu t-toroq u li numru minnhom huma immigranti. Kull jum jekk immorru sa mhux bħalissa ma meta mmorru fil-bars u fir-restaurants u naraw min qiegħed inaddaf u min qiegħed fil-kċina u min qiegħed jixkupa u min qiegħed jagħmel hekk, ħafna minnhom huma barranin. Jekk noħorġu u naraw il-bini li qed jinbena madwarna prattikament f'kull kantuniera aw kostruzzjoni għaddejja, 3/4 tal-ħaddiema hekk mhux iżjed li tara fuq il-lan tax-xogħol huma barranin ukoll. Jekk tmur fejn tmur fid-djar tal-anzjani tagħna, anki fl-Isptar Mater Dei, jekk tgħaddi fil-kuruturi tal-Isptar Mater Dei, ngħidlek li nofs il-ħaddiema li tiltaqa' magħhom ikunu barranin. Minn nurses u minn biex nikkonkludu, Dr. Fuq Mater Dei ejja nsellem
lil dakolla li fil-qasam tas-saħħa qegħdin jagħmlu ħilithom biex jagħtuna servizz mill-aħjar u nsellem b'mod speċjali lil dawk it-300 ħaddiem tas-saħħa fosthom tobba li kitbu lill-Prim Ministru u qalulu isma' meta titkellem fuq il-virus, tużax l-argument tal-virus biex ma toħroġx issalva n-nies għax id-dover tagħna fil-mediċina aħna ħadna ġurament bħala tobba illi ninsalvaw il-ħajja tan-nies u nsellmilhom u nirringrazzjahom talli waslu dal-messaġġ tajjeb pożittiv li pajjiżna jixraqlu. Dr. Gonzi, lura fl-2002 taħt gvern nazzjonalista, il-gvern kien bagħat 223 immigrant Eritrean minn Malta lura l-Eritrea. Wara li marru hemm kienu ħarġu xi rapporti tal-Amnesty International li dawn meta kienu hemm allegatament ġew ittorturati. Kien żball dak li ntbagħtu lura? Jiena nħares lura u illum bil-benefiċċju li tara x'ġara u ma ġarax, nemmen dak kien żball. Però anki jaw l-argument mhux l-istess, dan nies salvajnihom. Mbagħad wara li ingħataw iċ-ċans li applikaw għal status ta' refuġjati. Ma mbagħad allegatament intbagħtu lura ġo tortura. Però qed nerġgħu nbidlu l-argument, Mark. Aħna qegħdin ngħidu dajsa bin-nies fuqha li ma ħarġux isalvawha. Maħniex qegħdin ngħidu nies li salvajnihom u mbagħad batnihom lura li huwa ħażin ukoll. Ja, x'kienet rivers, għal mhux qed inbidlu l-argument, ġifieri. Imma rġajna ħadnihom lura fejn kien hemm it-tortura. Ma ħanibqgħu nikkonċentraw fuq dak li ġara. Li ġara mhux salvajna n-nies u batnihom lura l-Libja, ma salvajnihomx. Aqqas indenjajna ruħna. Imma tajjeb jekk nibgħatuhom lura l-Libja. Nafu li kienu fil-periklu tal-mewt. Da ħażin, mhux hekk biss li nafu li kienu fil-periklu. Taqbel li nibgħatuhom lura l-Libja imma. Le, assolutament, ma tarax, le, ma naqbilx, assolutament. Imma nerġa' nirrepeti, illum nafu li kieku ħriġna nsalvawhom, in-nies, 5 minn nies żgur qed jgħidu 15 ruħ, ma nafx preċiż, konna insalvawhom. Dak in-nies, dak il-persuni, dak il-bnedmin bħali u bħalek, bħalissa qegħdin fil-qiegħ baħar. Dasew, jiġifieri aħna l-Maltin u l-Awċin li tant aħna kburin bil-valuri li nemmnu fihom. Dasew li aħna inħallu dal-affarijiet jiġru. Jien nagħmel l-appell, jien naf li l-politiċi li aħna għandna taż-żewġ naħat għandhom kuxjenza u naf li jiġu momenti ta' pressjoni u diffikultà għaddejt minnhom, naf dan kollu, imma id-deċiżjoni it-tajba titlob li aħna nieqpaw poplu li nsalvaw in-nies, mhux li nikkundannawhom għall-mewt. Dr. Gonzi, grazzi ħafna u l-lejli tajjeb. Dal-waqt wara din il-waqfa qasira li ġejja issa jingħaqad magħna wkoll l-ex Prim Ministru Dr. Alfred Santu nistaqsu anke u x'kien jagħmel. Dal-waqt ukoll ngħidulek kif tista'